Taħseb mill-esperjenza tiegħek li ż-żewġ partiti huma l-istess? Fuq ħafna affarijiet l-istess imma hemm differenzi naħseb jiena. Ok, mela. Kompli. Ħantik eżempju kiena kif jaħdmu eżempju għalli, l-mod kif is-sajki tal-politiku Malti, niftakar darba minnhom ġie xi ħadd għalli nixtiequ nagħmlu house visit qabel l-elezzjoni, nsejt li ma elezzjoni kienet, għattilhom jiena ġurnalist mhux etika plus Xallabbi bid-duda. Nafkom kollha. Anyway, u da mit-tali għall-isma nafu l-persuna jista' ġi kellimni, għalli għatlu jimux interessat, għatlu xina naf il-miħan vota, naf sena għamil naf minn intom, għatlu xistaqsu kien-nis, meta tmur fuq il-house visits. Għalli le, merit, għalli taħseb li n-nis għodju analizzaw bħalek u taf minn who stands for what. Għatlu għija, ma tini eżempju, għalli ħantik eżempju, għalli l-biraħ mort house visit u xaħat għallu sma, jekk mintkom se taħfru il-fines li it-tifel tal-karozza, għallu musa nifvotalkom, għallu għat l-istess tal-partit liħor. U jena għatlu xieġifiri, xkem għandu fines da, għalli jinsaqsejtu, għatlu xtib ta' fines, għallu le, 5,000 euro. 5,000 euro in fines speeding u minn kollox kellu. U jena għatlu nispera battu jitnejjek le, għalli le ta' għalli, għatlu xaħt bħal daċ tajdlu, issa naw xistaw namlu. Għatlu maliex ma tajdlux inti ħazin Ma jitlaxu. Għalli għax naf, le għar minnek ġon, naf li l-kollega tijaj tal-istess partit, Ħajdlu. il-biraħ għallu nirranġalek. Għattifem, għajdlix kif tista' jkollok fiduċja. U dan il-fenomenu disgrazzjat jiġri fi żewġ partiti skontok. Iva. Taħseb li l-żewġ partiti huma ugwalment korrotti? Hemm politiċi korrotti u hemm politiċi li huma notfa. Fiż-żewġ partiti. Iva. U taħseb li il-livell ta' korruzzjoni f'partit A u l-livell ta' korruzzjoni f'partit B huma ugwali? Ma taħsibx li nistax possibbli li l-editor ta' Times jirrispondi għadi. Wieħed jistaqsi u wieħed jittama. Jieħu ċans. Xi tajt lin-nies li ma jivvutawx minħabba l-fatt illi jiddeduċu illi żewġ partiti huma l-istess. Mantihom xtort, ġifieri li hemm nies li jaħsbu li jinnaf jien nista' nkun xellugi, nemmen li l-Partit Laburista m'għadux xellugi, imma naħseb li l-Partit Nazzjonalista huwa wis konservattiv, allura għalija huma l-istess, għax ma they don't align with my values. L-istess, ma nasibx li huma l-istess f'kollox, le, anzi għandna żewġ partiti pjuttost differenti, ma fl-aħħar mill-aħħar il-flus jgħoddu. Mela, tlaqna?